Iktar mu qed joqrob il-jum tal-vot fil-Parlament dwar il-liġi tal-Unjoni Ċivili, iktar qed jiżdiedu l-appelli biex dan il-vot ikun wieħed unanimu. Bħad-Direttur Ġenerali tat-Today Public Policy Institute Martin Scicluna, is-soċjologu Michael Briguglio appella lill-membri parlamentari biex b'mod unanimu jivvutaw favur din il-liġi. Tama li jkun hemm konsens fil-Parlament sabiex tgħaddi. Din il-liġi l-persuni LGBT ser ikollhom drittijiet ugwali f'dak li għandu x'jaqsam ma' family rights, ma' drittijiet tal-familja, u din hija xi ħaġa se tkun avvanz kbir ħafna għal pajjiż, se tpoġġina fuq livell ta' bosta pajjiżi Ewropej li għandhom l-iktar liġijiet progressivi. Min-naħa tagħha l-preżentatriċi televiżiva Moira Delija innaqdet ma' qatt ta' personalitajiet oħra li lisnu l-ħsieb tagħhom favur din il-liġi. Nitkellem forsi personali mhux se niġi bżonna din il-liġi, imma se nagħmilha ovvjament se niċċelebra flimkien ma' sħabi gays u anke dawk in-nies gays li ma nafx nemmen li żewġ persuni huma x'inhuma ikollhom dritt li jgħixu fl-imħabba flimkien u jiżżewġu għaliex le. U naħseb dan huwa pass kbir, pass enormi.